Jumejn ilu irreżenja mill-Parlament id-deputat tal-Partit Nazzjonalista, awċi u kandidat għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew David Stellini. Stedinna l-Istur Stellini għall-intervista u aċċetta imma ma setax jiġi għaliex bħala se qiegħed fi triqtu minn Brussell għal Malta. U għamilna kollegament miegħu bit-telefon. Grazzi ħafna David. X'ġara għalfejn irriżenjajt? Ma nafx hekk għandix. Jiena dejjem xtaqt li nkun politiku full time, ġifieri għandi l-ħin għan-nies djarhom fil-pjazzett, fit-toroq, għandi l-ħin għar-riċerka, dejjem nemmen jiena f'politika full time, politika attiva. Fil-kuntest Malti għandna politika ostili, aggressiva. U hija part-time ukoll, ġifieri biex wassal sal-aħħar tax-xahar għandi bżonn job bħal kulħadd. Bil-fors, xinkella ma tlaħħax mal-ħajja. Fiċċejt ħafna xogħol u ma sibtx xogħol la part-time u lanqas full-time. Kemm avviċinajt kumpaniji? 25 kumpanija. L-employers kollha li fittixt u kumpaniji kollha li fittixt jgħidulek isma' jiena ma nixtieqx nimpjega politiku għax ma rridx ikun assoċjat mal-politika. Hija ħaġa li tweġġa' qalbi għax għalija l-politika hija xi ħaġa nobbli, hija missjoni. Dik is-sitwazzjoni f'Malta dak kollu naħseb li ġej mill-ambjent ostili, aggressiv, partiġan li għandna fil-pajjiż. Għada fil-Partit Nazzjonalista se jkun qed jiġi deċiż, se tivvutaw għal min se jħodlok postok fil-Parlament, David. Fil-fatt, naf li qed fi triqtek mill Brussell għal Malta biex tiġi tivvota. Lil min tixtieq joħodlok postok fil-Parlament? Mela, jiena President tal-Kunsill Amministrattiv u għandi rwol fil-Partit, ġifieri uffiċjal fil-Partit Nazzjonalista. Assolutament ma jagħmilx ġieħ lil kariga tiegħi ta' President tal-Amministrattiv li ngħid fil-pubbliku lil min nippreferi jew wieħed jew ieħor. Jiena għandi rwol uffiċjali u allura għandi nibqa' newtrali. Imma m'għandekx il xi ħadd fil-fond ta' qalbek li tgħid hija dan nixtieq? Iva għandi, iva. Tikkunsidra li terġa' toħroġ għall-elezzjoni fil-futur? Kienet esperjenza bħala membru parlamentari, esperjenza sabiħa ħafna u jekk ikolli l-mezzi nipprova nerġa' nidħol, iva, għax kienet xi ħaġa sabiħa ħafna. David Stellini, grazzi ħafna. Nirringrazzjaw hemmhekk il-David Stellini u nawgurawlu minn qalbna.